Sejna ta' permess limitat biex jinħaraq ix-xogħol pirotekniku fil-jiem li normalment tkun iċċelebrata l-festa tal-lokal. Ħabbar din id-deċiżjoni l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Minħabba l-pandemija l-awtoritajiet tal-Knisja ddeċidew li l-festi esterni ma jsirux. Imma meta ttieħdet din id-deċiżjoni l-maġġoranza tal-kmamar tan-nar kienu avvanzaw sew fix-xogħol pirotekniku. Għaldaqstant ġiet deċiż li l-Pulizija se tkun qiegħda tagħti permessi għal ħruq tan-nar lejliet u nhar il-festa filgħodu f'nofsinhar u lejliet il-festa l-ħabta tas-sitta ta' filgħaxija f'dik magħrufa bħala translazzjoni. F'nar il-festa se jingħata permess limitat għal ħarqa ta' sija filgħaxija. Mhux se jingħata permess għall-ebda lob tan-nar tal-art u lanqas għall-ispettakli pirotekniċi. Il-Ministru Byron Camilleri qal il-ħsieb wara din id-deċiżjoni huwa mnebbaħ mis-sigurtà fil-kmamar tan-nar li diġà għandhom ħażna ta' murtali. Rajna x'kienet is-sitwazzjoni, rajna li diversi kmamar tan-nar kellhom proċess pjuttost avvanzat fejn tidħol il-piroteknika u din id-deċiżjoni ttieħdet purament minħabba raġunijiet ta' sigurtà anke fejn tidħol il-kmamar tan-nar tagħna. Il-Ministru Byron Camilleri qal li dawn id-deċiżjonijiet kienu meħuda wara konsultazzjoni u appella sabiex jiġu osservati l-miżuri kollha bħala prekawzjoni kontra l-coronavirus. Dan ma jfissirx illi ma jiġux segwiti r-regoli l-oħrajn, dak kollu illi għandu x'jaqsam mal-COVID-19 u jeħtieġ anke nibqgħu nirrispettaw lil xulxin anke meta ngawdu wkoll minn dan in-nar pirotekniku minn fuq il-bjut tagħna, mill-galleriji tagħna, permezz ta' Facebook Live, iżda nibqgħu nieħdu ħsieb xulxin.